Situazzjoni disprata Roberta Bella waslitu biex jgħaddi gaffa minn fuq il-letturi billi injora d-direttivi tal-MUT u jgħaddi l-istudenti kollha tal-MCAS anke dawk li fallew mill-eżamijiet u mill-prattika. Fil-fatt ċirkolari li ħarġet mill-MCAS tgħid li l-istudenti kemm dawk li għaddew kif ukoll dawk li m'għaddewx mit-tieni u l-aħħar semestru ta' din is-sena skolastika se jkunu qed jgħaddu qisu xejn u xejn. Dan fil-waqt li l-istudenti li m'għaddewx mill-assessjar tal-ewwel semestru xorta waħda se jkollhom ipoġġu Intant brabta ma' direttivi tal-MUT fl-MCAS, partijiet minn dawn id-direttivi ġew sospiżi sabiex l-istudenti jieħdu l-marki tal-eżamijiet tagħhom għalkemm l-istudenti nfushom stqarrew ma' Net News li s-sitwazzjoni hija altru milli solvuta. Skont il-komunikazzjoni ntbagħtet lill-letturi mill-MUT se jkunu qed jiġu sospiżi biss id-direttivi sabiex jiġu reġistrati l-marki tal-istudenti. Iżda din l-istess komunikazzjoni ma tgħid xejn dwar il-proċess ta' verifikazzjoni tal-marki. Liema proċess u importanti biex l-istudenti jkunu jafu l-marki. Meta mistoqsi biex jikjarifika din is-sitwazzjoni, il-President tal-MUT Marco Bonici qal li l-letturi għandhom iddaħħlu l-marki kollha għand l-administration sabiex l-istudenti jkunu jafu l-marka finali tagħhom. Xi ħaġa li qed tkun kontradittorja ferm. Il-Parti Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jinsisti mal-Gvern sabiex jaġixxi quddiem din is-sitwazzjoni u kien biss illum li l-Ministeru għall-Edukazzjoni permezz ta' stqarrija qasira ħabbar li wara xi diskussjonijiet sar ftehim biex il-marki tal-eżamijiet ma jibqgħux jinżammu mill-letturi. Għal dawn l-aħħar ġimgħat l-istudenti tħallew fid-dlam dwar il-progress tagħhom u studji ulterjuri possibbli madwar 8,000 persuna jispiċċaw affettwati b'xi mod jew ieħor. Dan għaliex in-nuqqas ta' informazzjoni dwar il-marki li kisbu fl-eżamijiet u li wet u waslet biex ma jkunux jistgħu japplikaw għall-Università u inqas jistgħu jibdew jaħdmu fis-settur li huma studjaw fih. Dan kollu sehem minħabba li l-Gvern ilu xhur iwiet l-edukaturi kundizzjonijiet u pagi aħjar fl-MCAS. Iżda baqa' ma wasalx. Din is-sitwazzjoni affettwat kemm li proċessar tal-marki tal-istudenti kif ukoll il-vajvats. Dan apparti li l-allima ma servewx bħala invigilators. Intant fl-aħħar sigħat l-amministrazzjoni tal-MCAS tħarġet sejħa ta' applikazzjoni għal prinċipal ġdid wara li ġo Kim James Kalleja spiċċa mill-kariga.